ninsel milkom u nilqakom għal programmi ħor Witch in Witch fejn kull ġimgħa jiena niltaqa' ma' awturi u niddiskuti xogħlijiet tagħhom. Illum se niltaqa' ma' George Peressu li huwa kittib prolifiku u xandar magħruf sew. Fost ix-xogħlijiet letterarji tiegħu insibu ir-raġel ta' waħdu li fl-2013 rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb flimkien ma' Alex Bellagera, bisri preġaw saru velenużi. Però qabel ma niltaqgħu miegħu, se naqralkom silta mill-aħħar rumanz tiegħu, Viola il-kulur tal-imħabba. Kien dak il-ħin li nduna li fuq wara tal-karozza kella l-bandira tal-PN li kienet iddardru u tal-Unjoni Ewropea li mhux li kienet iddardru daqshekk, imma l-Afredu ma kienx jaqbelha l-kollox u ma kienx iniżilha. Il-bandira tal-Unjoni Ewropea. U dak il-ħin li hi ndunat li fuq wara kellu l-bandira tal-Laburisti li kienet iddardara aktar minn meta kienet tinqabad bit-tfal. Witchom wera x'kienet dejjem imma'hom? Skużani ħanħaffef għax it-tfal ikunu jistennewni. Isaqet u saqa. Warajja. Imma kif it-triq tinqasam iġi bdet lejn triq li tieħu naħa u huwa l-oħra. Imma moħħu kien fija. U bi ksur ta' xi regola jew tnej ta' traffiku, u waqt li nesa li bħal dak il-ħin ommu kienet tkun tispiċċat ir-rużarju mal-RTK u tkun qed tistennih bħal ruħ tal-purgatorju, dar u mar jiġri jara jilħaqix. Jara għalli ma naħa ġibdet. M'hemmx li jara. Imma fl-aħħar ra l-karozza tagħha. Kien qrib sew li seta' jara ż-żewġ tibnadar fuq wara, jinkuħ, bħal żewġ titfal imqarbin fuq wara. Is-suq għan-nett tal-PN naqqas u żamm il-bozza kemm ra tieqaf quddiem dar. Mhux minn ħafjin ħaseb, u daħlet tiġri ġewwa. In-nota fejn kienet toqgħod u qabad titriq lura lejn dar ommu qabel din tibda l-ġukulatorju ta' kemm domt, hemm bżonn tibqa' sal-aħħar. Bla indulġenzi. Ara jien ukoll f'minn moħħi. Ħaq dik in-nazzjonalista, kellha tkun nazzjonalista. Mhux għax kien jimpurtaħ daqshekk, imma ħarġitlu għax in-nazzjonalisti ma tantx kien iniżilhom minkejja li kellu xi żewġ tieħbib moderatament nazzjonalisti li bħalu kienu jżommhom mal-Manchester United. Hi wkoll kienet qed taħseb bħalu fil-waqt li kienet qed tispjega lil żewġa għax damet u mnalla kien hemm xi ħadd li ta' daqqa tit. Dan kellu jkun Laburist, ħasbet, imma tajret il-ħsieb minn moħħha. Għax ħassita li qed tinżel fil-baxx taħseb fuq raġel Laburist u seta' kienx kien wara kollox għax ikella l-valuri tagħha. Anki jekk dak il-Laburist li waqaf jgħinha kien qisu ħireġ mill-paġni ta' magażin tal-films. Xejn superfiċjali, kważi każwali, imma ħarsa mbexqa donnu jara aktar milli waslu għajneh. Imma daw xi ħsibijiet huma. U mbagħad wara li kienet għaddit sija toxa tisma' lill-ledi li kien preżenti għal dik il-laqgħa jitkellem favur l-Unjoni Ewropea u l-futur ta' tfal u wliedhom, u xi battuta ironika ma naqsitx kontra Dr. Alfred Sand u l-idea żbaljati tiegħu dwar l-Unjoni Ewropea u favur l-Iżvizzera fil-Mediterran. Tarax, se jbiddel l-olja tal-matab folja miksija borra u nġibu t-turisti skates jew. Hi wkoll imma kellha xi żewġ teħbib moderatament Laburisti u kienet tingwala magħhom sakemm ma kinux jaqbduha fuq politika. Xorti tajba, insertaw kollha se jvutaw favur l-Unjoni Ewropea. Kella kuġina imma b'raġel Laburist. Anzi, membru ewlieni tal-kampanja għal Ħelsien Nazzjonali mwaqfa minn Carmelu Mifsud Bonnici. Ma tantx kienet kelmu, għax kienet tajt li kien injorant u fuq kollox kaċċatur u ma jaħx argumenta u jagħmel li jgħidulu Fredu u Carmelu Mifsud Bonnici. U hu fil-ftit drabi li kienu jiltaqgħu kien jajjara li n-nazzjonalisti jagħmlu li jgħidilhom qegħdi li kien jagħmel dak li jgħidulu dawk tal-Unjoni. Baġla fuqu biex jiffirma ħajibqa' mniżel li daħħal lill-Malta fl-Unjoni Ewropea. Derilla li dak ir-raġel li waqaf jgħinha ma kienx bħal raġel ta' kuġinita, li bħala trabbi beru antiki nazzjonalisti, nannuha kien ħabib ta' Bort Oliver, sakemm iltaqgħet ma' dak l-injorant u rasu magħluqa ta' Laburist minn naħa t'isfel. Basta kienet iġġieldet ma' missiera li jgħidda li ma kienx se jtellaħħa l-artal jekk tiżewweġ Laburist injorant bħal dak. Ħalli mbagħad tellaħħa għalkemm kien qisu sejjer għall-forka. Forsi għax bintu kienet ila bit-tarbija tal-Laburist. U hi kienet bkiet u wersqet li lilu riedet u jekk ma tiżewġux tneħħi ħajjita bidejha jew bi flix kumpilloli. Imma l-inqas ta' kuġinita kien imitti deħal kollox, minn tibjita l tibdil ta' kannen u dawl u jaħdem xi għamara u jirranġa l-washing machine jekk tiqfilha f'nofs ħassla. Mhux bħal żewġa moħħu fiż-żik ta' Milan u lanqas kapaċi jbiddel fjus. Kapaċi biss biex jimla l-formoli tat-taxxi u jara kif ifotti. Tiegħu u ta' ittieħor. Kollox beda minn hemm, minn dik il-laqgħa wara l-laqgħa tal-Kumitat ta' Azzjoni tal-partit rispettivi tagħhom, ftit ġimgħat wara l-laqgħa ta' Helsinki. Imma ma kellux jaqaf hemm. Imma mnalla waqaf ġbin għax qtajt li nifsi. U hemmhekk spiċċajna silta minn Viola l-kulur tal-imħabba. George, nistinek tiġi hawn?
Nilqa' hawnhekk, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna. Nitkellem dwar il-kotba. Tajjeb, mela nibdew bi ftit mistoqsijiet li għandna. Tajjeb, tajjeb. Il-kulur viola jħaddan fih l-aħmar u l-blu. Iż-żewġ kuluri tal-partit il-kbar, kif jisejħu fil-ktieb. Il-firda bejn l-aħmar u l-blu hija sors ta' mibeda u sfiduċja soċjali. X'kien li nebħek tuża storja ta' mħabba proprju biex tanalizza din il-firda. Dan huwa ktieb aktar milli nanalizza l-qada politika kważi kważi paradossalment huwa apolitiku qed ninqiedha bil-qada politika mhux biex noħodha kontra l-politika x'ina nemmen illi l-politika hija importanti daqs l-arja daqs il-ħobs frisk, daqs l-ilma frisk. Imma għal mod kif naġixxu fil-ħajja politika. L-imħabba għaliex jiena aħmar u jiena blu, jew kellha mal-gażin ta' fuq jew il-gażin ta' isfel għax il-metafora tista' titwissa mhux biss għall-politika. Jiena miegħek ma ningwalax, mentri mhux vera. Għaliex il-bniedem jista' jingwala u narawha mill-esperjenza tagħna aħna, sakemm ma tkunx fanatiku. Id-differenza hija sabiħa. U għalhekk qed nagħmlu wkoll enfasi fuq il-kulur, kemm il-blu, kemm l-aħmar u kemm il-viola. Għaliex kull kulur jġib ħafna iktar kuluri. Aħna m'aħniex statiċi, aħna nikkanġawhom fil-ħajja tagħna, nikkanġaw il-kuluri. B'dal-mod, u ma rridx ngħid illi b'xi mod jew ieħor jiena għamilt analiżi tal-ħajja politika kif qed, imma sempliċiment ħadd l-isfond politiku f'dal-każ tal-Unjoni Ewropea bħala xinarju imma. Biex jiena nagħmel dina l-istorja ta' mħabba li tmur li hemm mill-politika minnha nifisha. Issa, fir-rumanz ta' spiss tinstema' vuċi oħra, apparti dik tan-narratur, donna l-vuċi tal-qarrej u jaqra l-istorja speċi ta' kummentarju minn vuċi esterna. Il-vuċi tassumi tonalitajiet differenti, xi daqqiet donna sarkastika ħafna, xi drabi oħra tinstema' eċitata bl-istorja. Tgħidilna xi ħaġa dwar din il-vuċi u ilha kienet importanti li tidher fir-rakkont. Qabel ngħidlek xi ħaġa fuq din il-vuċi Antonella, permettili nagħmel allużjoni għal dik li ma ngħidulix mekkaniżmu letterarju, imma mod kif inti mill-bidu tiġbed il-qarrejja. Apparti l-inċipit, li jiena użajt inċipit ta' Charles Dickens hemmhekk, min jaf li qiegħed nagħmel transtestwalità. Imma anki, pereżempju, illi dal-ktieb mu dedikat il-ħadd. U ngħidlek mur ara wara ħalli qed biex tara ilala ktieb li tista' tibdih minn wara dal-ktieb. Anki il-chapters mhux kap wieħed kap tnejn, imma użajt frażi fejn dejjem jidħlu numri differenti. U niġu appuntu għal dina il-vuċi nebbiexa għal kważi arba noti fil-veru sens tal-kelma li kif qed inti fil-mistoqsija sewa ħafna għandha kuluri differenti, daqqa timbex, daqqa tkompli mal-istorja, daqqa tagħmel osservazzjonijiet. Hija il-clown Shakespearean. U l-clown Shakespearean li jużah xi 40 darba Shakespeare, jużah b'mod differenti, kultant biex jgħid affarijiet orrif, kultant biex jgħid ħmerijiet, kultant biex jidħol bħala intermezz, kultant bħala biex jinbex u jqanqal l-istorja. Huwa osservatur, immaġinajt jiena, ta' min jaqra illi kważi kważi jidħol fin-nofs tal-istorja ta' mħabba ta' Robert u Sara u tiegħi li qed niktieb il-ktieb. Għandu mistoqsija oħra. Fl-intervista ma' Mark Vella waqt il-Festival tal-Letteratura Mediterranea din is-sena, Dr. Alfred Sant li jsemma ħafna drabi fir-rumanz, sostna li flera ta' neoliberaliżmu l-firda bejn l-aħmar u l-blu saret politikament irrilevanti. Iż-żewġ naħat ma tantx għandhom għażla li fli jsegwu pjanta azzjoni soċjali li jinvolvi fost affarijiet oħra aktar privatizzazzjoni, aktar żvilupp urban, aktar investiment barrani. X'taħseb? Naqbel kum riserva. Għaliex? Naqbel. Għax hekk huwa u hekk għandu jkun. Imma kum riserva fis-sens illi jibqa' l-fatt il-trobbija tiegħek, il-kotba li qrajt, l-istudji li għamilt, l-ambjent familjari u l-status tiegħek, il-mentalità li fija trabbejt, bl-ebda mod mu sajtelfu kif inti tħares lejn dawna il-problemi li inti semmejt. Qabel vera il-firda bej partiti konservativi u partiti liberali
kienet kważi kważi tħossa hemm fossa. Issa iktar inaqdu ma' xulxin u hekk għandu jkun għaliex wara kollox il-politika hija bbażata fuq l-ekonomija. Kemm inti marbut mal-esiġenzi tal-poplu, kemm inti fl-istess ħin ma tiddependix mill-poplu li tellek, imma obbligat lejn il-poplu li tellek. Imma jibqa' l-fatt illi kulħadd iħares li dawn l-aspetti soċjali ta' ekonomija, ta' għajnuna soċjali, ta' smoħra illi saru kważi ħaġa waħda fil-partiti differenti, imma dawna jiġu solvuti, jiġu digeriti jekk tippermettili dil-kelma u allura motija lura, bil-mod li inti trabbejt. Ġifieri vera illi fi żmien il-neoliberaliżmu dan m'għandux ikun dina il-firda, imma il-passat tiegħek, l-imġiba tiegħek, l-istudju tiegħek, l-esperjenzi tiegħek se jagħtu il-kulur, dejjem sa noqgħod fuq il-kelma kulur, kif inti tħares lejn dawna l-aspetti soċjali. Semmejt vera lil Fredu Sant, Dr. Fredu Sant u lil Dr. Edi li jissemmew ħafna f'satira titqgħod attent illi inti ma tkunx grottesk lej persuni illi qed tagħmilhom ċari illi dawk huma. U Fredo Santu huwa dak, u Edi Ferik Adami huwa dak, u oħrajn illi jistgħu jkunu min ikunu. U fl-istess ħin barri li ma tagħmilhomx grotteski għax inkella s-satira tiegħek ma titwemminx issir farsa, issir karru tal-karnival, fl-istess ħin il-karattri li m'għandhomx isem vera jew inkella ma tistax torbothom ma' persuna speċifika. Is-sabieħ tagħhom joħroġ meta jinngħid dik il-persuna dak, u ħadd joħri jgħid dik il-persuna dik, jew dik il-persuna jien. Jew dik il-persuna l-oħrajn, dik is-sabieħ tas-satira illi inti issiplilek parti minn dina x-xena satirika li qed jikteb biha l-attur. Hawnhekk qed naraw ħafna kotba li għandhom x'jaqsmhom jak. Tgħid nafti dwar xi wħud minnhom? Jiena billi trabbejt ukoll fix-xandir, allura kont barra producer director, script writer, ktibt ħafna affarijiet differenti. U dana li kien ta' siwi għali, jani nikteb l-scripts għal programmi televizivi u radiofoniċi, drammi, radiodrammi, ecc. Il-romanz dejjem oġobni, domt ma' ktibtu, għalkemm meta kun żgħir bdejt nipprova xi ħaġa, ma' mbagħad meta sibt il-linja tiegħi affaxxinani r-romanz fil-kitba tiegħu. Jien ġeneralment nieħu bażi storika, pereżempju il-Qassis tal-Belt. L-istess hemmhekk hemm l-idea sa ċertu punt li hemm fil-vjola l-kulur tal-imħabba. Dina x-xewqa ma nafx utopistika tiegħi u idealista illi ma narax il-firda, imma nara diversità fl-għada. Il-kulur tal-qawsalla m'għandux ikun wieħed imċajpar imma wieħed sabiħ. U dak ukoll l-Qassis tal-Belt hemm dan as-sens ta' idejat differenti bħalma huwa l-istess il-werrieta tar-rieħ, anzi dan huwa aktar qalil, hemmhekk il-protagonisti fi tnejn huwa Qassis, imma hemmhekk huwa Qassis idealista, twajjeb, imma mhux rivoluzzjonarju, mentri hawnhekk għandek Qassis aktar rivoluzzjonarju li ma jkunx jista' jgħix Malta fil-kwistjoni tal-1932 meta kien hemm konflitt bejn il-Knisja u l-Partit ta' Strickland u kellu jaħrab, letteralment jaħrab minn Malta x'ma setax issir u jerġa' jiġi lura fil-50ijiet u jsib l-istess sitwazzjoni li ħalla huwa. Għandi mbagħad in-novelli imħabba buffa. Hemmhekk ridt inkun b'xi mod isni nebbiesi, xejn imqareb. L-ewwel nettu ma kollha novelli ta' 300 kelma. U ħadd pjaċin nagħmilhom din il-ħaġa fl-Amerika ma popolari ħafna short stories. U f'waqtiet minnhom huma mqarbin. Jiena ma nħobbx indaħħal is-sess mhux għax għandi xi ħaġa kontra x-xeni sesswali, imma għaliex irrid immur nispjegahom b'mod differenti għax kulħadd kapaċi jispjega mis-selem u għamel hekk u kulħadd kapaċi jagħmilha. Mur f'ħanut tal-birra u tisma' minn kollox. Imma li toħroġ l-atmosfera senswali minn indirettament. Hemmhekk kont aktar imqareb, kont aktar senswali, anki fl-istil tiegħi daqsxejn sintassi hija nebbiexa, awtur u fl-istess ħin jiena n-nifsi qiegħed nimbex l-istorja li mhux bil-fors naqbel mal-karattru mal-istorja li qed nikteb. Mbagħad fettilli nikteb l-awtobiografija tiegħi li semmejta
التفل تنانا اللي كتبتها سا 14 سنة عشان بات مورا 14 سنة تنسى كلش وتحوّت كلش بلو سكبت كورا ديك تفل فتيت لي شي تحوّت وانيوي anche داك اللي هو apparente وداك ريالي يتحلت سوا في طفولية هي الستوري تاع طفوليتي وفي الاستسهين لا أتوقت من الكومنتي سوشيالي الكومنتي سوشيالي يخرجوا واحد وماشينا يدايقوني تاوك لاو تبيوغرافية ودو يعملوا أسرباتيونيات سوشيالي أسرباتيونيات بوليتيكي أسرباتيونيات ديفيرس إمك شيء أسرباتيونيات شيء هي الرقونت المحبة تالرقونت بات كدبة وحرة بويزي بالتاليان وبالمالتي بالسا نوبياشي لقيت اللست كتيب بالإنجليز اللي أليسا عنده الوركينج تايتل Simple Thoughts اللي هم بوزي أوريجناليا من بالإنجليز وهراي ما نبينا الإنجليز مني ومن أهراين لسيجي ببليغات في فلوريدا لستاتيونيتي Grazie Afna George, grazie tali ġejtu samt il-ħsibijiet tijak maħna fuq xogħlijiet tijak u koll. Nirringrazzaw likom u koll tali segwejtuna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal-programm ieħor Witch in Witch.